Il-Prim Ministru Joseph Muscat ikkonferma li l-familji Maltin u Għawċin se jkollhom jagħmlu aktar xhur ħallsu kontijiet għoljien tad-dawl u l-ilma qabel ma jsib soluzzjoni kif se jirranġa l-mod ħażin li bih qed jinħarġu l-kontijiet. Fuq l-istazzjon tal-Istat Muscat ikkonferma li l-kontijiet qed jinħarġu ħażin iżda l-familji se jkollhom jistennew ix-xhur u jibqgħu ibatu sakemm isib soluzzjoni għax ma jafx kif se jirranġa l-mod ħażin kif qed jinħarġu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Jista' jkun hemm ċertu anomalija f'ċertu settur, dik l-anomalija issa l-Arms kważi konkludew l-analisi tagħhom u għas-sena d-dieħla għandna soluzzjoni f'dan ir-rigward ukoll. Dejt meta qed irid ikun hemm ċertu konformità u rrid inkun ċert il-liġijiet l-ewwel nett il-mod ta' kif nistgħu nemendaw ir-regolamenti. U din l-anomalija li mhijiex kwistjoni ta' ser, hija kwistjoni ta' anomalija ta' kif jiġu ikkalkulati kif inti taqbes ċertu livell ta' konsum għal tip ta' familji partikolari. Għal daqstant sakemm il-Gvern isib soluzzjoni, il-familji se jibqgħu jinsterqu b'kontijiet li qed joħorġu aktar għoljin u spissi. Dan meta l-Gvern issa ilu jaf li l-kontijiet qed joħorġu ogħla milli suppost. Mill-istħarriġ li kien sar mill-kontijiet li nniġġabu għand il-Partit Nazzjonalista kien irriżulta li 80% kienu qed iħallsu aktar għad-dawl u l-ilma li jkun smaw. Sa dan it-tant fl-istqarrija, il-Partit Nazzjonalista qal li l-Gvern ta' Muscat ma jistax jibqa' jitnikker quddiem ir-rabja tal-poplu għal dan is-serq sfaċċat li ilu sejjer għal mill-anqas 3 snin u li dwarhom tkellmu individwi akademiċi u għaqdiet tal-konsumatur. Saħansitra ċittadini privati fetħu kawża dwar dawn il-kontijiet inġusti fl-2017 u l-Gvern sal-lum għadu ma għamel xejn. Dan meta r-roħs tad-dawl u l-ilma kienet il-weda ewlenija tal-Partit Laburista qabel l-elezzjoni tal-2013. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Aġus qal li l-partit se jibqa' jaħdem biex issir ġustizzja man-nies u minħallas aktar milli suppost għal kontijiet tad-dawl u l-ilma jieħu l-flus lura. Jekk il-Gvern mhux lest li jagħmel dan, Gvern ġdid Nazzjonalista se jagħti lura l-flus kollha li n-nies qed iħallsu aktar għad-dawl u l-ilma.